L-Isptar Ġenerali ta' Għawdex huwa perikolus għal pazjenti Għawċini. Din id-dikjarazzjoni jibsa saret mill-Unjon Maltija tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN li fi sqarrija elenkat sensiela sħiħa ta' nuqqasijiet li hemm f'dan l-isptar. L-Unjon qalet li filwaqt li l-Gvern qed jiftaħar bin-nefqa fuq is-saħħa, l-Isptar ta' Għawdex lanqas għandu fondi biex iħallas lill-infermiera. Dan qed iwassal biex kull infermier qed jispiċċa jħossib 20 pazjent, servizz li huwa simili għal dak ta' pajjiż tat-tielet dinja. L-MUMN qalet ukoll li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex huwa infestat mill-ġrieden, m'għandux sistema adekwata tal-arja u biex tkompli tigrava s-sitwazzjoni żviluppat ħsara fis-sistema tal-arja kkundizzjonata. L-MUMN kellha wkoll kliem iebeż dwar in-nuqqas ta' servizz ta' kimoterapija għal pazjenti Għawċin morda bil-kanċer. Tgħid li l-Ministru Joe Cassar qed jgħaddi lil dawn il-pazjenti bi żmien meta għal dawn l-aħħar sentej jgħid li qed jistudja l-possibilità li jintroduċi dan is-servizz fil-Gżira Għawċija. Quddiem dawn in-nuqqasijiet serji fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, l-MUMN wissiet lill-Gvern li jekk mhux se jirremedja din is-sitwazzjoni u jipprovdi biżżejjed infermiera sa 13 ta' Lulju, l-Unjon se tikkonsidra alternattivi oħra biex tassigura s-sigurtà tal-pazjenti.